L-Unjoni Ewropea tinsab imħasba dwar is-saltna dritt u d-demokrazija fil-Greċja dan wara li l-erba' wara nofsinhar għadda vot dwar riżoluzzjoni dwar dan il-pajjiż fil-Parlament Ewropew. Din ir-riżoluzzjoni damet snin sħaħ biex tiġi diskussa minħabba ir-reżistenza qawwija mill-Partit Popolari Ewropew l-IPP li jagħmel parti minnu il-Partit Nazzjonalista u l-Ewroparlamentari tiegħu Roberta Metsola u David Casa. L-Unjoni Ewropea tinsab imħasba wara li l-Gvern Grieg li wkoll jagħmel parti mill-IPP wettaq spjunaġġ fuq telefonati ta' ġurnalisti, attivisti u anke politiċi mill-oppożizzjoni dan minbarra il-qtil tal-ġurnalist George Karajfas f'April tal-2021. Kien b'insistenza tal-grupp ta' Soċjalisti u Demokratiċi li sar dan id-dibattitu u ittieħed vot fit-tmiemu. Ftit tal-ġimgħat ilu il-membru parlamentari Ewropew Laburista Cyrus Engerer ġie appuntat mill-ġdid biex imexxi n-negozjati dwar is-saltna dritt fil-Greċja. F'kumment ma' News, Engerer kien innota l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew hekk kif instigaw diversi dibattiti kontra pajjiżna waqt li fixklu biex jiddiskutu l-azzjonijiet ta' gvernijiet li huma parti mill-IPP.